Dar il-Kaptan illum il-ġurnata huwa isem stabilita s-servizzi mill-aqwa offruti lil persuni b'diżabilità. Iżda l-ħidma biex waslet sawn xejn ma kienet faċli. Kif jispjega Peter Farrugia li sa mill-bidu uża dawn is-servizzi għal bintu, kien hemm ukoll il-kwistjoni tal-mentalità li wieħed trid jeleb. Bdejt nuża da servizz kif qed ngħidlek 28 sen ilu. Kienet diffiċli fil-bidu, fil-fatt ġew id-dar ħajruni biex nuża s-servizz għax qatt ma rid nitlaq minn taħt idejja. Ovvja l-ewwel ġurnata li ġitaw tiġi magħha tara kif sejjer da, imma tista' tafda bajnejk magħluqa hawnhekk. Bint Peter li se tagħlaq 42 sena għandha bżonn għajnuna u attenzjoni kontinwa hekk kif il-kundizzjoni tagħha limitat il-moħħ daqs li kieku moħħ ta' tarbija ta' sena. Li kieku ma kienx għal dar il-Kaptan u s-servizz ta' respite offrut minna u familtu fost l-oħrajn qatt ma setgħu joħorġu jew isifru. Xi ħaġa ferm importanti għal familji li għaddejjin minn esperjenzi simili biex huma wkoll jistrieħu xi ftit. A handicapped child makes a handicapped family u tkun trid tiċċarġa l-batteriji kultant. Grat għall-għajnuna li rċieva matul is-snin, Peter għażel li huwa wkoll illum il-ġurnata jagħti daqqatit tant li ilu għall-aħħar sena u nofs iservi fuq il-bord ta' din id-dar. It-tlieta l-President ta' Malta George Vella ingħaqad ma' lista twila ta' awtoritajiet u mexxejja politiċi li matul is-snin żaru din id-dar u seta' japprezza l-ħidma li ssir f'dar il-Kaptan u l-importanza tas-servizzi offruti.